Juventus Glan Vero Amore, ringrazzakom tal-li erġajtu naqtu maħna dan il-seba podcast, nid-darba għedin għamnek ma' Wayne, grazzi Wayne tal-li għazilt li taċċetta din-istadina l-lum. Nitolbukom issegwu dil-intervista ħajkolli ma' Wayne, ovvijament u konverzazzjoni ħajkonna fl-imkien il-lum. Wayne, palma nibda kull podcast ma' kull membri tal-komitat fil-passat, nixtieq ovvijament nibda billi nisaqsik ta' tiftit introduzzjoni dwar fuqek u l-rwol tiegħek fil-klab x'inhu. Mela, nsellimlek, Alejandro, nirringrazzjak ta' din l-opportunità sabiħa li qed ittina l-membri tal-kumitat biex il-membri tagħna jsiru jafuna aktar mill-viċin u proset tal-inizjattiva sabiħa li qed tieħu. Nsellim il-kulħadd jiena Wayne Buttigieg, għandi 35 sena, nissewweġ u għandi żewġ tfal, Elias u Andrea. Fil-kumitat ili għal dawn l-aħħar 3 snin, jiġifieri jiena wieħed minn tal-aħħar li dħalt fil-kumitat, jiġifieri ta' qabli kollha kienu ħafna iktar antiki minni u bħalissa l-kariga li jiena ninvolvi f'dan il-kumitat huwa ta' direttur attivitajiet soċjali flimkien ma' Brian De Gabriele u assistent segretarju. Jiġifieri ħafna mill-membri tagħna li jafuni fl-uffiċċju ta' hawnhekk li niftħu aħna, ġast infakkar il-membri li aħna niftħu kull nhar ta' tlieta u ħamis mis-6:30 sa 8 u niftħu wkoll kull qabel logħba tal-Juventus sija qabel il-partita. Sewa, semmejt li l-klessin fil-komitat, nassumi li ovvjament l-istadina kienet fuq ġiet mill-President Joseph Bennett. Kif tiddeskrivi il-President il-ġo inti, l-esperienza li għandek miegħu? Bażikament naħseb dan huwa s-seba' podcast. Naħseb is-sitta ta' qabli ħadu l-kliem kollu li kellna biex niddeskrivu il-President. Jiġifieri f'daw 3 snin nista' nikkonferma dak kollu li qalu fuq il-President tagħna, nista' nikkonferma li għall-klabb il-President huwa ħajtu. Jiġifieri naħseb li kieku m'għandniex President li jgħix għall-klabb ma naħsibx li għandna din il-ġawra hekk sabiħa. Jiġifieri ma naħsibx li huwa l-isbaħ f'Malta biss imma wieħed mill-aqwa u l-isbaħ klabs li hawn fid-dinja. Jiġifieri President jaħdem bla waqfien, kollu jara x'ħaj jivvinta biex inkunu l-ewwel u qabel kollox jiġifieri. U ovvjament l-ena tiegħu meta jara l-klabb membri bil-Juventini kollha nieħdu pjaċir, jiġifieri ma niftakar l-aħħar fil-final tal-World Cup tal-Euro kellna fuq il-bejt ippakjat u s-sala u l-bar kulħadd mimlijin jiġifieri naħseb smajta jibqat mara daqshekk nies il-klabb tagħna. Jiġifieri nħeġġeġ il-kulħadd jattendi ħalli l-klabb inżommu ħaj u ovvjament inkunu qed nirriċerkopraw lura il-ħidma li jkun qed jagħmlu għalina l-membri. Min ħadjak issa Wayne, forsi qed kemm issegwi lill-Juventus u liema l-iktar memorja li għandek għall-qalbek, issa kemm minn ħadha Juventus kemm minha forsi tal-kumitat ukoll. Mela ovvjament kif jgħid il-President aħna l-Juventini nitwildu Juventini. Ġifieri jiena li nsegwi l-Juventus minn meta kont tifel xkejken. Bażikament meta kont żgħir ma kienx il-faċilità li naraw il-Juventus mid-dar tagħna. Ma niftakar ġifieri ta' tifel żgħir nhar ta' ħadd għax missier ma jsuqx konna ninżlu mill-Mellieħa l-Birkirkara u mbagħad nimxu għall-Melita Gardens biex immorru l-klabb biex insegwu l-partita tal-Juventus. Niftakar nintilgħu lura u mbagħad insegwu 90 minuto biex naraw il-gols ta' dik il-ġurnata. Ovvjament, memorja hemm sbieħ, ovvjament meta tara t-tim tiegħek jirbaħ it-tazzi, jirbaħ l-Inuri aħna Juventini mdorrijin li kull sena nieħdu l-Inuri kollha huma sbieħ, speċjalment jekk tirbaħhom fuq rivali tiegħek il-logħba kif tiġi. Però issa ngħidu lik inna noħduh, is-Super Cup inna noħduha. Allura ikolli nażel in-1996, jiġifieri hawnhekk ċari daqs il-kristall, il-gow ta' Ravanelli kontra l-Ajax u l-penalti ta' Jugovic li rbaħna Champions League u ovvjament il-gow ta' Del Piero kontra River Plate fejn irbaħna l-Intercontinental Cup. Fil-fatt jiena t-tifel tiegħi għandu 9 u sas-sena l-oħra kont għadni ngħidlu inti għandek 8 snin u ta' fil-Juventus dejjem jieħdu l-kampjonat. Ġifieri nirbħu meta nirbħu dejjem kun sodisfazzjon tara t-tim tiegħek jieħu l-onuri. Ġifieri kolloba jisabiħa kull final li tirbaħ ovvjament. U mbagħad ikollna d-diżappunti tagħna meta nitilfu bil-kontra. Ekku.
Għandek raġun hemmhekk. Barra l-futbol imbagħad, forsi tina xi passatempi li għandek barra l-futbol, ma tkunx qiegħed tara l-Juventus jew segwi l-Juventus. Ara, bażikament jiena l-futbol dejjem kont inħobbu. Għamilt sa 25 sena nilab il-futbol, ġifieri kont labt mal-ħibs, labt mal-mellieħa, mal-imsida, mal-imġar. Ovvjament kelli nieqaf ħabba l-inġeris li kont insofri fl-irkoppa. Illum il-ġurnata ħabba tfal u impenni oħra ġifieri għaddej bl-istudju tiegħi, ma tantx insib ħin għal passatempi. Ovvjament il-ftit ħin li jkolli nipprova nqattam mal-familja, ovvjament issa llum il-ġurnata tfal bdew it-training tagħhom man-nurseries, allura fost il-weekends ikolli niġri bihom ma' training, l-istudju tiegħi, ix-xogħol, il-homework tagħhom. Però ovvjament il-ftit ħin li jibqali għax daw it-tfal fil-li għedin ta' zaħira fil-li jħarbu li ġviri, dak ma ngawdijom xissa ġviri, ma nsibom xil għoddim. Ġviri, bazikament il-ftit ħin li koll inħobb għattam mal-familja, da kollox. Ovvjament, il-lajas u koll inħobb nġibu fil-segretarjat, meta nifħaħ ġviri, ħalli nderriħ minn meta għeta zaħira, ovvjament niprofaw nrawmu t-tfal tagħna, ħalli l-qoddim nsibu minn ikun jista' jmexxi u jagħmel dan ix-xogħol volontarju li nagħmlu aħna. So Najba xejn issa il-folja niklu iktar fuq il-futbol li ovvjament kien tagħna Juventus. Ikun nistaqsik, inti semmejt li hemm xi snin tilab. Ovvjament nassumi li kellek esperjenza ta' coaches differenti, ovvjament. Ikun nistaqsik li ma' filosofija jew li ma' xtip ta' futbol iktar jogħġbok. Taħseb tiddiskrivi li kien nifsek bħala konservattiv li jidħol futbol jew kellha tpreferi tkun fuq l-attak. Lejna nippreferi futbol offensiv. Ġviri jattakkaw ġviri bil-wings konna l-fullbacks, dak iżmin tal-Einsteiner isibu winger, attakkant, ġviri toġob dik il-formation anka fi żmien ta' konta meta konna nilagħbu bi-tlieta wara 3-5-2, ġviri l-futbol avanzat. Ovvjament naħseb ma nafx miegħi dan il-futbol għadna nistgħu naraw futbol Ingliż, naraw ħafna veloċi, timijiet żgħar tara l-Liverpool jagħtu 5, tara s-City jagħtu 5, il-Manchester titlef 3-2. Ġivin naraw wisq goals. Ovvjament, ma nafx taqbilx il-lig Taljan, naraw it-timijiet Taljani bil-nazzjonal b'kollox, iktar iħobbu jilagħbu logħba difensiva, jibżgħu ir-riżultat, ġieli tara l-Juventus jilagħbu ma' tim ta' nofs il-klassifika 10 wara l-ballun, li dawn it-timijiet ma jħallux tilab il-logħba tiegħek. Sfortunatament, imbagħad tkun qed tilab magħhom jew isibulek gow u qed kedda biex iddawwar ir-riżultat, jew kuntenti bil-riżultat ta' xejn li ma jaqalawx il-gow u dawk it-tipi ta' timijiet ma jtokx iċ-ċans turi u tilab il-futbol offensiv u sabiħ. Ovvjament attakka, tasal sal-kaxxa jkollok terġa' tibda lura. Allura naħseb il-futbol Taljan qed naraw wisq qiegħed iktar jibżgħu għar-riżultat, kulħadd jieħu l-punt li jista' jikseb xi punti, qed nara il-futbol Taljan nara ftit medjokri ħdej kampjonati oħra bħal l-Ingliżi u l-Spanjol. Sa ċertu punt, ġifieri, mhux sa ċertu punt, huwa segret magħruf, mhux segret xejn, huwa magħruf il-fatt li Allegri il-Juventus dejjem hekk għalhom jilagħbu. Dejjem rajnihom jibżgħu għal clean sheet u mbagħad ħalli jsibu l-gowl, ħalli jsibu l-ċans għall-gowl. Meta tara l-Juventus jilabu hekk allura taħt Allegri issa, xtejt fil-fond ta' qalbek, tgħid kemm nixtieq narhom jattakkaw iżjed jew kellha ġestu fuq gostarhom u tgħid jalla jasal ir-riżultat. Lejla naħseb illum il-ġurnata sirt ngħid nippreferi nilgħab medjokri u nirbaħ u ħadna 3 punti milli naraw wirja stupenda u niġu draw jew nfallu l-punti. Essaġġ fl-aħħar mill-aħħar il-punti u l-klassifika tejnek. Ovvjament nippreferi, ovvjament nixtieq nara t-tim tagħna jibrilla u kulħadd ikun stilla. Però ovvjament nippreferi ngħid li l-importanti li jiġu t-3 punti. Issa tilab tajjeb u tilab ħażin, l-importanti li l-ballun jidħol fix-xibka u nilfu. Speċjalment dan żmien ġifieri kif bdejna ħażin.
Ma, Kif ġiet tara l-logħba kif ġietna mal-Empoli nattakkaw tal-ewna ballun u tlifna 3 punti. Ma l-Ispezja ġranna l-istess, irbaħna 3-2 tittieħu kedda iktar. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar il-punti jiswew fil-klassifika sa kieku ma tlifniex mal-Empoli u mal-Udinese bżajna r-riżultat. Kieku illum tkun storja differenti u l-klassifika din il-fuq, ġifieri il-punti jiswew, ġifieri l-importanti li tilbaħ l-logħba. Le, ekku minn daqshekk, però tu semmejt eżempju li t-preferi tilab mediokru jasal il-riżultat. Però Juventus dan l-aħħar jidher li t-tim qed isib il-forma, niftakru fil-bidu minn ix-xer kontra li ma avversarju kien, rajna li l-Allegri f'konversazzjoni ma kelli ma touchline u bdew jgħidu jekk hu vera, bdew dammu x-tim. Qed jgħidu fl-imkien jiġifieri daw. Però naħseb it-tim li deret jingħaqad. Ekku, jiena naħseb li mhux Allegri u kelli nibbis għal dik il-ħaġa, naħseb aħna s-supporters Juventini wara l-ewwel 3 logħbiet droma l-Udinese, telfa mal-Empoli, tlifna man-Napoli. Jiġifieri naħseb mhux huma biss qalu, naħseb kulħadd beda jgħidha għax aħna maħniex imdorin naraw dak it-tip tal-lob, mhux imdorin naraw dak il-Juventus, però minnaħa l-oħra naħseb li dan anke fil-ħajja kull bidu huwa diffiċli. Ma ninsewx ġifieri Italjan kien hemm il-plejers ġew man-nazzjonal bil-Euro, kien hemm il-plejers Sudamerikani kellhom il-Koppa Amerika, ġifieri Allegri daħal ġdid, ġifieri naħseb ma stennejniex xejn aħjar fil-bidu meta tqis dan plejers ġejjin, sejrin, friendlies fil-bidu ma tantx kellhom biex jissettjaw, ġifieri kollox ma kollox issa jisu għet joqodu il-players, forsi l-akkwisti tal-Locatelli għaqdinna nofs il-ground. Allura t-tim ġej bil-mod il-mod u l-wirjiet għet ikunu ħafna ħjar mill-ewwel 3 partiti. Però stennejtu dak il-bidu jibes inti. Ħankun onest, ma stennejtux u jew ma xtaqtux. Però meta tqis il-bidla ta' kellna coach, ħankun onest pereżempju fil-każ ta' Pirlo, forsi jiena wieħed mis-supporters li ma qbilx li tkeċċa Pirlo. Għal-fatt li naħseb li l-wirijiet tal-Juventus kienu ilhom qed ibattu mill-aħħar sena ta' Allegri. Eżatt, naqbel miegħek perfettament. Mbagħad morna s-sena ta' Sarri, u mbagħad Pirlo kien kif jgħidu bl-Ingliż iċ-ċeljondi kien. Ġifieri għalkemm is-sena l-oħra forsi ma ħadniex il-lig, ma ninsewx ħadna l-Koppa Italja u Pirlo nexxielu jġib post fiċ-Champions League. Ġifieri minn naħa tiegħi kieku kont nista' il-Pirlo kont intih iċ-ċans għal din is-sena. Ovvjament, ir-ritorn ta' Allegri kien pjaċevoli, ma ninsawx fil-5 snin tiegħu ħadna 5 kampjonati, ħadna 4 Koppa Italja, 2 Super Cups u tlifna darbtej iċ-Champions League. Ovvjament nistennew nisperaw li Allegri l-imbirka Champions League. Ġifieri u bl-acquist il-ġodda, ovvjament, sakemm jerġa' jissettja kollox, u qed nassumi hemm oħra il-fatt li kellna players bħal Chiellini, Bonucci, Marquisio, Fletta bdew jikbru. Ovvjament illum il-ġurnata bi players ġodda u iżgħar sakemm it-tim jerġa' jiffunzjona jingħaqad bil-mod il-mod it-tim issa ġej bil-wirijiet tajbin. So, issa tajtni raġuni għalfejn tinbeda jmajn hemmhekk. Però issa dan l-aħħar irbaħna 7 logħbiet minn 8. L-aħħar 7 logħbiet mill-aħħar minn logħbiet irbaħnihom. U qed naraw, palma nafu ovvjament li l-konsistenza hija ċavetta biex titla fil-klassifika. X'taħseb li nbidel tal-perjodu pożittiv issa allura? Issa kif qed ngħidu inna 8 logħbiet ma nitilfu, 7 rebħiet u ħadna draw mal-Milan. Jiġifieri kif qed ngħidu naħseb li issa t-tim is-settja forsi dak li jkun il-plejer sa fil-pożizzjoni fejn jista' fejn hu l-aħjar li jilgħab, forsi draw l-Allegri, però naħseb waħda mill-aħjar deċiżjonijiet li għal-bidu ma kont ċettiku fuqha kien fit-28 ta' Awwissu meta Ronaldo ħalla lil Juventus. Naħseb għal-bidu kulħadd kien qed jgħid x'qed nagħmlu meta trid tqis rebbaħna ħafna logħob, però naħseb konna niddependu wisq fuqu, it-tim kien jilgħab wisq għalih iktar milli jilgħab għal Juventus. U speċjalment meta sa nara intervisti bħal Chiellini u Bonucci qal ora abbiamo umiltà prima giocavamo solo per Ronaldo. Tisma' Chiellini jgħidlek
meglio se Cristiano Ronaldo fosse partito prima. Ġifieri, ovvjament aħna li ma nkunux hemmhekk, iktar kont naħseb li l-plejers għax għandhom ir-Ronaldo ituħ il-ballun forsi jista' jivvinta xi ħaġa Ronaldo. Kienu jgħodu fuq. Eżatt, ġifieri jekk ma jilabx Ronaldo tajjeb, ir-riżultat ma jiġix, naħseb illum il-ġurnata t-tim iktar jgħat tranquill, kont qed nistenna li ħajkonna l-Dybala ħajkun il-plejer tas-season li jieħu t-tim fidej bħala captain ovvjament. Ovvjament sfortunatament qed ikollu ħafna injuries u nazzar dan ngħid li hemm l Chiesa li għadu plejer żgħir ma tikollu irjiet stupendi. Fil-fatt ma nsanajlek Chiesa qed isir jisu Ronaldo tagħna. Eżatt, jiena nazzar naħseb Chiesa huwa wieħed mill-aħjar akkwisti li għamilna u l-aħjar plejer li għandna bħalissa. Ovvjament it-tim issa ġisu kompatt, ġifieri 4 logħbiet ma naqalgħux goal clean sheets, ġifieri Szczesny fejn fil-bidu kritikajnieh issa tkun tajjeb, id-difiża fejn qabel konna nilbħu 3-2, issa nilbħu wieħed b'xejn 4 logħbiet. Ġifieri sinjal tajb li ovvja, mhux qed niskurjaw gows imma mhux qed naqalgħu laqqas. Ġifieri r-riżultati ġejjin, ġifieri d-difiża issa ssettjata u jilab min jilab daqqa jilab Kellini u daqqa Bonucci ma' Delict. Nofs il-ground Locatelli ma' Bentancur narhom qishom issettjaw ukoll, ġifieri naħseb ma' għandna nofs il-ground mhux ħażin, għalkemm naħseb li jonqosna dak il-plejer attakkant tal-kaxxa li jagħmel differenza ġifieri ovvjament kienu għadu plejer żgħir għadu ġej, ġifieri għedna nistennew iktar minnu u Morata nistenna naqra aħjar minnu wkoll, ġifieri. Naqbel miegħek hemmhekk. U interessanti li meta jisuġġi s-suġġett tal-attakk ma' fuq podcast oħra wkoll kulħadd jgħid illi hemm bżonn dak il-plejer tal-kaxxa. Issa Morata ġibni biex ikun dak it-tip ta' plejer però qisu mhux qiegħed jagħti dik il-ħaġa li nixtiequ aħna. U qed jisemma Vlahovic. Qed jisemma ħafna Vlahovic. Mhux taħseb fuq għall-biċċa, fis-sens Joshua Vlahovic ġibu Morata x'tagħmel bih sakrifiċċju? Vlahovic naħseb huwa plejer interessanti ħafna. Jiġifieri u naħseb li l-Juventus jidħlu għalih, naħseb nazzar li ngħid iktar jidħlu għalih milli jieħdu plejers bħal Icardi u hekk. U bidderu jrid jiġi. Eżatt, hekk qed jgħidu. Morata naħseb li dan ikun l-aħħar staġun tiegħu mal-Juventus, naħseb ma jinxtarax. Ovvjament, kif kienet jilgħab tajjeb reġa' weġġa', jiġifieri u għandna bżonn l-attakkant li għax li jagħmel differenza, kif qed ngħidu anke tħares fuq il-bank, xi kultant qed ikollok il-min iddaħħal ponta tal-kaxxa. Jiġifieri Vlahovic huwa plejer tajjeb żgur u għadu żgħir, jiġifieri man-nukliju li qed tinnota li Juventus qed jerġgħu jibnu tim żgħir, Bernardeschi, Chiesa, Locatelli, Delict, jiġifieri Kulusevski, jiġifieri dawn il-plejers nistgħu ngħidu li bihom ikollna garanzija ta' xar snin oħra naraw il-Juventus jiġġieldu għall-kampjonat u għat-tazzi Ewropej. Jiġifieri żgur jiswina u naħseb huwa plejer interessanti ħafna li dnub nitilfuh kif ġranna bħal Donnarumma. Naqbel miegħek hemmhekk unkompli fuq il-perjodu pożittiv li għaddejjin minnu. Jista' jkun li dawn is-seba' rebħiet waslu u din l-undefeated era waslet illa li xeddin naraw prestazzjonijiet minn plejers bħal Bernardeschi, De Sciglio, Alexandro, plejers li qegħdin jilagħbu tajjeb dan l-aħħar sew qegħdin naraw prestazzjoni tajbin minnhom li fl-aħħar sentejn ma laħqux il-livell mixtieq tal-plejers naħseb. Naqbel miegħek, inti ma ninsewx meta nieħdu plejers bħal Bernardeschi, bħal Locatelli. Jilgħu ġejjin minn timijiet forsi iktar inferjuri fejn is-soltu mdorrin jiġġieldu biex ma jaqax it-tim tagħhom, mhux imdorrin jiġġieldu għall-kampjonat, mhux imdorrin jilagħbu lek fiċ-Champions League. Ġieli naħseb iridu iż-żmien tagħhom biex jadattaw ma' dan it-tim tal-Juventus. Ġieli qed jilagħbu ma' wieħed mill-aqwa top teams tal-Ewropa, ġieli sakemm jadattaw forsi jidħlu fit-tim, però ma ninsewx ukoll li plejer ma tistax tiġġudikah meta jidħol jilgħab l-aħħar kwarta. Plejer jekk ma tieħxillok u jkun konsistenti, ħafna minna d-daxxilju konna ngħidu mhux plejer tal-Juventus dawn is-sentejn. Ferma dejjem kellna 6 punti. Kellna il-cross ma' Roma u cross il-bira. Ġifieri f'daqqa waħda daxxilju sar plejer tajjeb tal-Juventus. Forsi is-sena li għamel mal-Lejwan insellef enitu għax il-plejer ikun qed jilgħab.
Bernardeschi l-istess ftit konna nutilizzaw, jidħol l-aħħar 20 minuta, jagħti crosses ħżiena, kulħadd igerger fuq. Dis-sena naħseb li anke fil-jura man-nazzjonali kien plejer tajt. Jilgħab forsi l-pożizzjoni tiegħu u naħseb Allegri qed jilagħbu dik il-pożizzjoni, is-sena l-oħra minn naħa naraw anke fuq il-bekk li ma naħsibx li hija l-pożizzjoni tiegħu. Allura b'dal plejers meta jkunu qed jilagħbu u ovvjament huma tjollu l-moral, naħseb il-wirrijiet tagħhom jimprovjaw, it-timi ikunu qed jgħinu għadhom plejers żgħar, jiġifieri għadhom m'għandhomx esperjenza bħal dan. Allura naħseb li forsi mbagħad pereżempju ma' Bonucci, ma' Kellini, ma' Quadrado, ma' dawk il-plejers iktar esperjenza naħseb niġu tim compatt li flimkien jagħmlu tim tajjeb b'saħħtu li għandu jiġġieled tal-kampjonat. Jista' jkun ukoll ovvjament ma nafx naqbilx miegħi li Allegri qed juri fiduċja fihom. Bernardeschi ma niftakarx kemm ilu magħna li beda dan l-ammont tal-open fila. Argument. Naqbel miegħek naħseb Allegri issa ovvjament ġie lura qed jagħmel jibni t-tim tiegħu. Ishom issa anke l-ewwel sena l-oħra niftakar forsi waħda mill-problemi li kellna li qatt ma sibna l-ewwel starting left. Jiġifieri dejjem iridu nibdlu kulħadd jibda l-pożizzjonijiet tiegħu. Issa forsi Allegri qed jagħti ċans il dawn il-plejers ovvjament, juru anke huma xi jsalfu, ovvjament. Kulħadd ikun jixtieq naħseb jilgħab għall-Juventus, jiġifieri kif tgħidilhom, jiġifieri dawn ovvjament hemm in-nazzjonal dawn apparti li qed jagħmkollhom wirrijiet tajjeb bħal De Sciglio, bħal Locatelli, bħal King, bħal Chiesa, bħal Bernardeschi. Jiġifieri qatt nerġgħu naraw tim nazzjonali Italjan ikollu bulk players Juventini, jiġifieri u xi ħaġa sabiħa ovvjament iduħu pjaċir tal-tim Taljan u jkollu 7 players tal-Juventus, jiġifieri u kollha għadhom sar u għandhom futur sabiħ tajjeb qudiemhom. Mistejna ftit fuq l-attakkanti u fuq Vlahovic u Morat eżempju. Ma nafx jekk tax biedi eżempju, però Caio Jorge, Allegri, bati jillab mal-Under 23. Issa di ma nafux ħaġa permanenti jew inkella temporanja, però jiena rajta ftit stramba u nara ftit stramba li dan bil-kemm qiegħed jingħata ċans meta kull ma għandna b'Dybala imweġġa il-Morata u l-King hemmhekk biss. Jiena għalija din titfa' dawl. Titfa' l-inċertezza fuq ir-reklutaġġ tal-plejers minn ħatar Juventus allura. Mela dal-plejer għalfejn ġie dik il-mistoqsija li nagħmel jiena. Naqbel jekk ma ninsewx dan il-plejer għadna ftit li xejna fuq ġifieri kull ma għandu 19 sena. Ġifieri issa fejn naf jien mhuwiex inkluż fil-lista ta' Champions League. Fil-Champions League? Mhuwiex inkluż. Ġifieri ovvjament kif qed ngħidu dan il-plejer jekk mhux ħantuh ċans jilgħab mhux ħajuri xi sarraf. Naħseb li din il-mossa forsi mal-Under 23 tgħinu ħabba li jilagħbu striker, forsi jiskurja magħhom jibda jolli l-moral, nemmen li Allegri żgur ħajtieħed ċans jiġifieri kif jiġi fil-kampjonat żgur ħajjieħdu, ovvjament, imma irid ikollu l-moral tiegħu huwa li x'inhi jiġi ċans tiegħu mal-kbar sarfu kif għamel King pereżempju ma' tim nazzjonali. Daħal u skurjar mal-Juventus, daħal u skurja. Ġifieri daw il-plejers biex iżżomm postok mal-Juventus tkun tagħmel id-differenza. Ġifieri dawn ma tistax ta' 19 sena forsi għadek ġej u titqidha mill-Brażil, ġifieri mhux Ewropej. Kompletament differenti. Ġifieri naħseb deċiżjoni għalija li forsi tgħinu jibni l-moral u l-koraġġ li xejn jasal iċ-ċans tiegħu ma' tim tal-Juventus il-kbar jieħdu u jżomm posthom mbagħad ovvjament ma' l-iskwadra kbira. Ma noħodha xejn bi kbir li jiġi Jannar u naħseb il-Juventus iselfuh xi tim ta' nofs il-klassifika biex ikun jista' jilgħab l-istaġun magħhom. Sewa. Immissu ftit is-suġġett tal-logħba tal-biera. Ovvjament il-baħna kontra Zenit. Wieħed xejn ġo Russja li dejjem hija diffiċli. Eżatt, hija logħba diffiċli dejjem u kif ukoll ta' strapazz għall plejers għal-tur ta' vjaġġar. Però baħna wieħed xejn. Il-kummenti ta' Allegri u l-plejers ta' wara partita naħseb urew li għalkemm kellna ċansijiet sewwa, għalkemm kellna ċansijiet li kont iżjed perikolużi, l-iskwadra u anke l-coach innifsu ma kinux kuntenti bil-prestazzjoni. Ma kinux kuntenti fejn qabel Allegri kien jgħid li jippreferi jilgħab ħażin u jirkwista 3 punti xorta, jiena il-kummenti tal-bieraħ isu ħatta li qed jirrealizza li bl-iskwadra żagħżugħa li għandu
hemm bżonn li nġibu riżultati però bi prestazzjonijiet aħjar ħalli anke players innifishom jimprovjaw. Sewa u jemma li jaraw ruħhom. X'naħseb li vota jiena laqgħat dan il-fatt biex inkunu Ara, ma ninsewx. Kif għadt għanti tmur tilgħab ir-Russja dejjem huwa diffiċli bejn il-vjaġġar, bejn il-grounds tagħhom. Ma ninsewx ġej wirja tajba kontra Roma, però jien naħseb ukoll il-plejers il-bieraħ għalkemm konna komdi ġifieri fil-grupp ta' Champions League, rajthom li fil-bidu dejt ngħid li anke l-draw bdew jilagħbu l-Juventus għax forsi bid-draw nibqgħu l-ewwel post, iż-Zenit bil-mod jibdew jinqataw ukoll. Ma ninsewx nhar ħadd narbu kontra l-Inter u naħseb din kienet diġà f'moħħhom. Naħseb għall-plejers dik il-logħba hija aktar importanti mill-logħba tal-bieraħ. Imma ovvjament ġil-gow irbaħna, ġifieri ma sraqna xejn, però naħseb li issa b'dan il-gow għandna ġewwa mal-aħħar 16 ta' Champions League. Ovvjament ħajjejna li issa l-aħħar 3 logħbiet ta' Champions League forsi anke tkun ġejja logħba tas-serja ikun jista' jserraħ xi plejers, ġifieri minn dak l-aspett ġitna tajba li issa iż-Zenit kważi ngħid li jkun diffiċli għal ħares ma ngħaddux, ġifieri kif ġew l-affarijiet. Però naħseb li l-Juventus anke li jqogħdu attenti forsi plejer jqogħdlek attent li ma jweġġax titqis li daw issa l-biraħ l-erba' illum jerġgħu jaslu lek Torin, terġa' titlaq lejn Milan għall-logħba tal-ħadd jiġifieri daw nitkellmu fuq plejers neħin kollu jitreviljaw kollu jilagħbu l-lob tan-nazzjonal nerġgħu nieqfu ħabba fihom ġifieri qed ikollna plejers tas-South America jaslu l-ġimgħa u s-sibt ikollok il-lob magħhom ġifieri tkun wisq diffiċli ħafna lob. Ġiri dal-plejers ma waqfu xejn, ġiri naħseb jien bħal-logħba tal-bieraħ il-Juventus għadu attenti li ma jitilfux biex iżommu l-ewwel post u ġifieri naħseb ir-riżultat huma ġie kif ġie Tom Spintassa li fiċ-Champions League qegħdin ġewwa. Nitkellmu issa fuq logħba ta' nhar il-Ħadd, ovvjament għandna logħba tal-Inter nhar il-Ħadd. Il-Ħadd jispiċċa minn ċiklu ta' logħb li kien importanti ħafna, labna mar-Roma, labna maċ-Chelsea. U issa labna wkoll ma' Zenit li ovvjament li kienet importanti ħafna. U mbagħad jerġa' jibda mini ċiklu ieħor fejn ilabu kontra Fiorentina, eżempju, kontra Lazio u logħba oħrajn importanti. Kemm importanti li niksbu riżultat nhar il-Ħadd kontra rivali ovvjament Terni. Mela, rivali tagħna u sewwa kif qed tgħid inti jispiċċa ċiklu ieħor, sfortunatament ikonna nerġgħu nieqfu ħabba dan l-imbirek logħob tan-nazzjonali li kull darba kif it-tim ikun qed jippikja jerġa' jkollu jieqaf u jkollu jerġa' jibda mill-bidu. Nazzarda ngħid naħseb li nhar il-Ħadd tkun l-iktar logħba importanti li ħankunu labna dan l-istaġun. Għal fatt li fil-bidu tlifna wisq punti naħseb u trid tqis li diġà labna mal-Napoli li qegħdin l-ewwel post, diġà labna mal-Milan li qegħdin it-tieni post, issa ħankunu labna mal-Inter li qegħdin it-tielet post. Ġifieri il-logħba ta' nhar il-Ħadd mal-Inter hija importantissima kemm għall-aspett tal-klassifika għax jekk nirbħu ħanitilgħu it-tielet post daqs l-Inter 17-il punt u ovvjament ma tistax tfalli għax mal-ewwel tliet timijiet li qed jiġġieldu għall-kampjonat ħankunu marbaħna l-ebda punti magħhom li fid-draw mal-Milan. Ma ninsewx issa l-Inter ġej minn telfa ta' 3-1 fil-kampjonat, ġifieri ma naħsibx li ħadd tkun logħba easy, però minnaħa l-oħra naħseb l-Inter mit-tim ta' Conte naħseb id-dajjef xi ftit, ġifieri tluq ta' Conte, tluq ta' Lukaku, ma naħsibx li għadhom Inter tas-sena l-oħra, naħseb ġifieri m'għandux mhux se ngħid tkun faċli. Imma naħseb il-Juventus il-forma li qegħdin u l-wirja tajba li kellna mar-Roma, ġifieri naħseb li għandna nagħtu logħba tajba ġifieri u jalla nirku ġifieri ħana avvanzaw fil-klassifika u nitilgħu mal-ewwel tlieta. Naħseb li b'din ir-rebħa jekk nirq ovvjament jiġi r-riżultat u mbagħad nazzarda ngħid li il-Juventus ikunu hemm biex jieħdu l-kampjonat u nibqgħu għaddejjin fuq nota pożittiva. Rebħa li ġifieri naħseb jekk minn is-sejs bar b'rebħa nkunu nidħlu fl-ewwel erba'. 17 punt. Ġifieri inti qed tara li b'rebħa tkun qisha dik l-imbuttatura biex huma tirreġġu anke mentalment kun jistgħu jiġġieldu. Hekk naħseb dan ma ninsiex kull ma labna tmien logħbiet, ġifieri baqa' 30 logħba. Ġifieri din ir-rebħa
niġu magħhom 17 punt fit-tielet post. Ikun baqa' 29 partita li 3 minnhom diġà mill-ewwel round ħlisnihom mill-ewwel 3 top teams. Ovvjament jekk ir-riżultat ma jiġix, mhux se ngħid ħatkun impossibbli nilħu l-kampjonat, imma mbagħad tkun iktar diffiċli, ovvjament għax terġa' tinqata' u inti l-konfronti diretti apparti mhux 3 punti jiswew 6 għax ifallu huma u tavvanza inti. Ġifieri, huma nemmen li bħal tim tal-Milan, issa tara l-Milan fiċ-Champions League ma ħadux punt, ġifieri terġa' tilfek mal-Porto, ma naħsibx li t-tim tal-Milan jew tim tan-Napli ħajkunu konsistenti li jibqgħu javvanzaw għall-kampjonat u ma jwaqqgħux punti. Ġifieri naħseb nhar il-ħadd hija turning point, nemmen li jekk ir-riżultat jiġi il-Juventus jerġgħu jkunu marreb tal-kampjonat. Semmejta ftit inti hemmhekk, però riżultat negattiv ma ċi fisser. Riżultat negattiv. Sa mhux qed ngħidu draw, ngħidu telfa. Naħseb telfa tkun diffiċli mbagħad nerġgħu niġu 6 punti biss taħt l-Inter fit-tielet post u jerġa' jiddependi mill-Milan u l-Napoli. U nerġgħu nispiċċaw bħas-sena l-oħra li apparti li lejn l-aħħar nkunu rridu nirbħu dejjem aħna nittamaw li t-timijiet l-oħra rridu ifallu. Ġifieri apparti tagħna ikunu moħħna f'oħrajn x'qed jagħmlu dawn it-timijiet. Nispera li konna riżultat tajjeb, għax ovvjament ma nixtieqx nibqa' nara l-Juventus tkun weġa ta' qalb tara l-Juventus f'nofs il-klassifika u ma jkunux fl-ewwel post. Ġifieri, ovvjament terġa' titlef jerġgħu jaqbżu timijiet li hemm l-istess punti hemm xi 4 timijiet, ġifieri ovvjament telfa terġa' tieħu tisbita u speċjalment ħanerġgħu nieqfu nidħlu lura nsibu l-Fiorentina u naħseb il-Fiorentina huma buggitini oħra tagħna. Palma Lazio. Dawn it-timijiet fil-li jkunu qed jitilfu tara l-Fiorentina tilfet mal-Venezja, jiġu mal-Juventus u tibda tajdaw l-istess Fiorentina. Jibdew jagħmlu l-mirakli, għas-sena l-oħra kienu tawna 3. Ġifieri u komplew il-riżultat isina warajn. Ekku, mbagħad nibda ngħid impossibbli dat-timijiet kif jiġu mal-Juventus isiru timijiet l-aqwa fl-ewwel. Ġifieri huwa importanti ħafna li nhar il-ħadd u nirbħu l-Inter u xejn rivali tagħna tinżil il-naħsel jekk nirbħulu. Ikolli nsaqsik x'taħseb għal l-isport? Mhux se ngħid li ħajribħulna l-Inter żgur. Ovvjament nixtieq ngħid li nkunu aħna li noħorġu fuq in-naħa ir-rebbieħa. Però knowing li l-Inter forsi tilfu l-aħħar logħba. Ovvjament home l-Inter ikolli ngħid riżultat ta' draw. Jalla ħadd sejjer żbaljat u forsi nerġgħu niġu wieħed b'xejn u nkomplu trend ta' wieħed Jiena fil-fatt ħankun pożittiv u ħanejlek naħseb niġu wieħed b'xejn nhar Juventus. Jalla. Sewa. Tajb ħafna Wayne, kena konverzazzjoni tajba ħafna, grazzi da' 6 minuti miegħi hawnhekk. L-aħħar messaġġ u l-aħħar appell tiegħek għal dawk il-Juventini li għadhom mhumiex membri u li ovvjament għadhom qatt ma ġew hawnhekk, jew kien dawk il-membri li huma ovvjament imħallsin bħala membri però għadhom qatt ma ġew. Ekku, l-appell tiegħi finali huwa nirringrazzja l-membri kollha li ta' kull sena iħallsu l-membership tagħhom mal-klabb tagħna. Ovvjament nappella l-ħafna Juventini għax anke kif tara fuq Facebook kulħadd jikteb u kulħadd ġifieri hawn ħafna. Għandu opinjoni. Eżatt, hawn ħafna supporters Juventini, inħeġġiġhom jidħlu membri magħna, jesperjenzaw l-affarijiet sbieħ li jkollna meta jiġu players iżuruna fostna l-atmosfera tal-klabb waqt il-logħb, ġifieri aħna miftuħin ġifieri tista' tgħid fost il-ġimgħa niftħu 3 darbiet. Niftħu 3, niftħu l-ħamis u nerġgħu niftħu fil-weekend meta jerġgħu jilagħbu it-tim tal-Juventus. Ovvjament nħeġġiġhom jiġu iħallsu kull ma il-miżata ta' €25, ovvjament qed igawdu minn vouchers li għandhom u ovvjament anke jkunu jridu jitraw jaraw il-Juventus il-prezzijiet tat-tickets ikunu face value. Ovvjament nhar il-ħadd speċjalment mal-Inter inħeġġeġ il kulħadd jattendi l-klabb tagħna ġewwa bil-Kirkara ħalli ngħixu nesperjenzaw il-logħba flimkien, forsi nġibu riżultat pożittiv u l-koll niċċelebraw flimkien. Ġifieri familja waħda m'hekk ambjent sabiħ, ġifieri kulħadd familja, kulħadd welcome ħadd iġifieri il-familju u l-membri tiegħu, ġifieri ejjew żuruna
ħat esperjenza u din l-atmosfera sabiħa u hekk ittuna kuraġġ naħdmu iktar inkomplu nsebbħu l-klab tagħna ħalli jitgawda dan inutli tagħmel palazz u jitgawda bej ftit. Ġifieri importanti li l-klabb nżommu ħaj kemm jista' jkun possibbli. Eżatt, proset ħafna Wayne. Grazzi lilek. Nistax ħafna mill-Lisba. Nirringrazzjaw lilkom tal-segwetu dan is-seba' podcast, grazzi Wayne once again. Aħna l-appuntament tagħna magħkom huwa nhar il-Ħadd, il-logħba kontra Inter kontra Juventus fid-9. Nixtiequ nibdukom ovvjament, nistidnukom li tiġu segwu l-logħba hawnhekk, wara l-logħba jkollkom il-ċans ukoll li semgħu leħinkom permezz ta' intervista. Aħna narawkom nhar il-Ħadd, sa dan it-tant grazzi u għal darba.